Min kien li tal il-Ġesu biex ikun imsallab? Kien Ġuda li tradiħa l-flus? Kienu l-mexxejja Lut minħabba lejra? Kien Pilatu għax beża? Le, kien Alla l-Missier, Alla tal il-libnu, għall-imħabba tagħna, għax għallek ħab lid-dinja li tal il-liben il-waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Alla ma ħafrix lill-istess ibnu ma taħ għalina l-kol. Lilin mit-tradiment, lilin mill-lejra l-mibeda, l-inġustizzja, is-salib u għal-manifestazzjoni sabiħa tal-imħabba profonda tal-Alla għalina. Għalhekk ħabib, jekk inti tafda fih, tkun tista' tgħid b'ċertezza, b'kunfidenza, Alla jekħab lili, illi tal il-libnu l-waħdini għalija biex jien li nemmen fih, jien ma nintilifx, jien għandi l-ħajja ta' dejjem f'ismu.